Nselmilkom, erġajna l-tqajna biex nagħtu rendikont tal-COVID għaw Malta. Mela, l-aħbar tajba hija li kellna 8 persuni oħra li issa fiequ, allura it-total ta' każijiet li għandna issa li fiequ huwa ta' 427. Il-bieraħ komplejna bit-testijiet tagħna fejn għamilna 1006 tests u minn dawn ħareġ każ wieħed li huwa pożittiv. Il-total ta' każijiet li huma pożittivi huwa ta' 490 li huwa total minn 41,499 swabs, ġifier huwa numru li huwa kbir ħafna li aħna qegħdin nittestjaw. U l-active cases bħalma qegħdin naraw issa dejjem qiegħed jonqos u bħalissa għandna 58 active cases. Dawk it-8 persuni li fiequ l-etajiet kienu kellna 4 bejn 20 u 29 sena, 3 bejn 30 u 39 sena u persuna waħda bejn 50 u 59 sena. Il-persuna li kellna li hija pożittiva hija raġel Spanjol ta' 34 sena li dan jaħdem hawn Malta, però bħalissa kien qed jaħdem fuq it-telework. U fis-7 ta' Mejju beda jħoss is-sintomi ta' deni, grismeħ jiġawh, uġeħ fil-ġogi, ejja u uġeħ ta' ras. Dan ġie għandna minnilu t-test u ħareġ pożittiv u bħala kuntatti kellu persuna oħra li tgħix miegħu din ukoll kellha s-sintomi ta' diarrea u għamilnilha t-test u qegħdin nistennew ir-riżultat. Dawk kienu l-każijiet li kellna illum bħala pożittivi, in-numru ta' każijiet ukoll li għandna l-isptar dejjem qiegħed jonqos li hija aħbar tajba wkoll u sa issa kull ma għandna każijiet li qegħdin l-isptar huma ta' 7, hemm 4 boffa, 2 is-St. Thomas u persuna waħda li qiegħda Mater Dei. Dan bħalissa aħna qegħdin f'sitwazzjoni li hija stabbli u importanti li aħna nibqgħu hekk anke f'din il-fażi ta' tranzizzjoni fejn aħna issa kellna diġà ċertu miżuri li bdejna nirrilaxxawhom propju minn nhar it-tnejn u bħalissa aħna qegħdin nibqgħu għaddejjin bil-monitoraġġ tagħna ħalli naraw x'jista' jkun l-impatt ta' dawn il-miżuri u allura hekk jekk ikollna kooperazzjoni ta' kulħadd importanti li aħna nibqgħu f'dan l-istadju ħalli aħna bil-mod imbagħad ikun nistgħu nirrilaxxaw iktar mill-miżuri li aħna ħadna. Importanti li aħna qegħdin insegwu s-sitwazzjoni anke nitalmu minn barra minn Malta anke f'dik is-sitwazzjoni fejn propri l-Aqda Dinjija tas-Saħħa wkoll għamlet twissija lil pajjiżi biex nimxu b'kawtela propju bħalma qegħdin nagħmlu aħna biex aħna nkunu żgur li dawk il-miżuri li tibda tirrilaxxa ikunu qegħdin jiġu obditi wkoll il-miżuri ta' mitigazzjoni u prevenzjoni. Minn hawnhekk dejjem nerġa' nappella lil nies li dejjem insegwu dawk il-miżuri ta' social distancing. Importanti ħafna wkoll l-użu tal-maskra jew inkella l-visor. Importanti li l-maskra nilbsuha sew. Ġieli qegħdin naraw sitwazzjoni fejn in-nies ma jagħtux imneħerhom, infatti niżlu l-maskra l-isfel. Din hija ta' riskju ħafna, riskju għall-persuna nnifsu għaliex jekk inti tibda toqgħod tmiss il-maskra tista' tikkontamina lilek innifsek u anke ta' riskju lil ħaddieħor. Allura importanti li meta nilbsu l-maskra importanti li nagħtu imneħerna ħalqna u l-geddum ukoll. U ma nqogħdux immisslu l-maskra għal xejn b'xejn.
Nafu wkoll li s-sitwazzjoni hija stabbli anka bħalma rajna n-numru ta' każijiet li kienu qegħdin jidħlu l-isptar propju għaliex aħna konna qegħdin nipproteġu lil vulnerabbli u dik is-sitwazzjoni trid tibqa' għaddejja fejn il-vulnerabbli n-nies li huma anzjani jew dawk li għandhom mart li huwa kroniku importanti li nibqgħu nipproteġuhom. Anka il-fatt li aħna bdejna nagħmlu di tranzizzjoni din is-sitwazzjoni ta' protezzjoni tal-vulnerabbli trid tibqa' hemmhekk u allura aħna nagħmlu inkoraġġiment lil kulħadd biex isegwi għadi. Għada hija ġurnata speċjali huwa Mother's Day li hawnhekk nixtieq nawgura Mother's Day lill-ommijiet kollha. Hija ġurnata sabiħa, però ħatkun ġurnata differenti minn Mother's Day li aħna ċelebrajna s-sena l-oħra. Nifhem li hemm ġenituri li għadhom żgħar u allura jistgħu jiċċelebraw jum l-omm flimkien ma' tfal tagħhom, però nifhmu wkoll li hemm ommijiet li qegħdin propju anke f'djar tal-anzjani, hemm ommijiet li qegħdin fid-dar tagħhom, però ma jistgħux ikunu ma' tfal tagħhom għaliex is-sitwazzjoni bħal dan iż-żmien li qegħdin fih ma tippermettix. Importanti li l-aqwa rigal li nistgħu nagħtu lill-ommijiet tagħna huwa li aħna nkomplu nipproteġuhom b'saħħithom. Allura nerġa' ntenni l-appell tiegħi biex ejja nibqgħu nipproteġu lill-ommijiet tagħna u ma nkunux qrib tagħhom dak il-kuntatt fiżiku għaliex hemmhekk nistgħu npoġġuhom iktar friskju. Allura nawgura Mother's Day lil kulħadd. We have had good news again because we have had 8 people who have recovered. So the total number of people who have recovered is 427. Yesterday we did 1,006 tests and out of these we had 1 positive case. The total number of positive cases is 490 and this is a total out of 41,499. The active cases is 58. It is important during this phase that we are in transition, whereby the number of cases are now stable, and this is very important that we continue with our transition measures and the mitigation measures, because this is very important that these people will continue to be protected, especially the vulnerable people. And also that we adhere to the prevention measures, especially when we are in contact with other people, that we maintain the social distancing, and also if we are entering shops, which now can be used, we ensure that we adhere to the mitigation measures. We have noticed that some people are not wearing the masks properly. It is important that the masks will cover the nose, the mouth, and the chin, which is very important. So please make sure that you adhere to the method of how to best wear the mask, and also when you are removing the mask from your face, it is important to put it immediately in a plastic bag so you will not contaminate your hands. We are in a situation whereby in this transit phase we need to maintain our measures so that we can continue with a stable situation. Tomorrow is Mother's Day, so I award a good Mother's Day to every mother. We have mothers who are young and can celebrate the day with their children. However, we know that there are elderly mothers and mothers who suffer from chronic conditions who cannot be in close contact with their children. So we need to see how best to communicate with these vulnerable people. There are mothers who are in old people's homes, mothers who may be living alone. It is important that we make contact with our mothers through other means of communication, and the best present that we can give to our mother is the health and the protection. So let us avoid being in direct physical contact with vulnerable people on this day again, because we can expose these people to disease from COVID, which can lead to complications and even hospitalization. Thank you. Naddu għal-mistoqsijiet tal-ġurnalisti xawna Malt Independent. Hi, good afternoon, Professor Gauci. Italy and elsewhere it has been reported that a number of coronavirus cases in patients lasted around 50 to 60 days, and in a few cases even more. Were there any Maltese patients who took
50 to 60 days to recover, and if this wasn't the case, what is the longest time a patient in Malta took to recover? Thank you. Aħna meta nkun qegħdin naraw ir-recovery period skont il-protokoll tagħna huwa li aħna nagħmluhom it-test wara 14-il ġurnata minn meta jkunu fiequ għaddewlhom is-sintomi. U hemmhekk kellna l-maġġor parti tal-każijiet li kollha kienu f'dan il-perjodu ta' 14-il ġurnata kienu qegħdin ikunu mfejqin. Kellna xi ftit li damu ftit iktar minn 14-il ġurnata, però dawn kienu vera ftit. Rridu nifhmu li skont kif il-persuna jelemina il-virus mill-ġisem jiddependi minn ħafna fatturi. Qegħdin naraw li inti kollok it-tfal u anka l-anzjani li idumu iktar biex jeliminaw il-virus minn ġa ġisimhom. Din xi ħaġa li konna nafuha anka minn tip ta' virusi oħrajn. U għalhekk li aħna dejjem nappellaw ukoll li inti meta jkollok it-tfal m'għandekx iżommhom qrib ħafna man-nies li huma vulnerabbli u li anka l-vulnerabbli importanti li inti tibqa' segwihom għaliex dawn huma nies li ħajibqgħu iktar iġorru l-virus minn ħaddieħor, allura hemm iktar ċans li jista' jkun hemm iktar impatt fuq il-ġisem. U għalhekk aħna wkoll li jekk aħna ikollna persuna li ta' 14-il ġurnata jerġa' jinstab li għadu pożittiv li bħalmet kienu vera ftit, hemmhekk nerġgħu nirrepetu t-test sakemm naraw li dan ħareġ li huwa negattiv qabel ma aħna mbagħad nibdew il-perjodu tal-kwarantina oħra ta' 7 ijiem qabel mal-persuna jkun jista' proprju mbagħad joħroġ fil-komunità għaliex ma jkunx qed jitrasmetti l-virus iktar. Matthew minn Malta Today. Wara l-ofsinhar tajjeb, Professur Gawci. Kemm taħseb li huwa realistiku li xi forma ta' turiżmu bejn il-pajjiżi l-inqas mill-qutin mill-COVID jista' jsir lejn Malta? Kieku kellek ittina żmien, taħseb li dan huwa possibbli fis-sena 2020? Mela, bħalma kont nispjegaw fil-fażijiet ta' tranzizzjoni inti tibda tara li huma dawk il-miżuri li għandhom l-inqas riskju li ħajkollhom impatt fuq is-sitwazzjoni dwar il-COVID u tibda minnhom. Għaliex il-pajjiż ma jkunx jista' jaffordja li jkollok żieda f'daqqa waħda ta' numru ta' każijiet, allura għalhekk tibda minn dawk li għandhom l-inqas riskju. U wkoll li inti ddaħħal dawk il-mezzi ta' mitigazzjoni magħhom ħalli dejjem tnaqqas ir-riskju. Nafu li f'ħafna pajjiżi hemm firxa qawwija għaddejja tal dan il-COVID u allura bħalissa għadu mhux il-fażi li aħna nibdew propju nerġgħu niftħu l-flights għaliex dan bħalissa jkun ta' riskju għalina. Kristof minn Newsbook. Il-wara nofsinhar it-tajjeb, x'inhu n-numru ta' daily testing targets tagħkom u bejn wieħed u ieħor kuljum kemm qed isiru testijiet fuq nies li dawn la jkunu xemplu l-111 u lanqas ikunu healthcare workers. Grazzi ħafna. Aħna rridu nkomplu saħħu l-istrateġija tagħna tat-testing kemm jista' jkun irridu nżidu. Bħalissa qed nagħmlu medja qisu ta' 1000 test kuljum. Palma taraw, ġeneralment dejjem konna dal-aħħar ġmat qegħdin naqbżu din ir-rata li jkollna fil-weekend dejjem ikollna fenomenu li jkollna ftit inqas minn nies li jiġu għat-testijiet għal diversi raġunijiet, però aħna rridu nkomplu nsaħħu dawn in-numru ta' testijiet għaliex dak huwa l-aqwa mezz li inti tkun tista' propju taqbad dawk il-każijiet li jkun hemm barra u anke li inti tkun taf x'inhija propju s-sitwazzjoni. U minn hawn irridu wkoll ninkoraġġixxu lil nies li dawk li għandhom is-sintomi jibqgħu ċemplunna fuq il-111, imma anka dawk in-nies li aħna qegħdin nofrukom it-testijiet kemm il-frontline workers, essential services anka fuq il-postijiet tax-xogħol li intom ukoll bħalma qegħdin tagħmlu wkoll tiġu propju għal dan it-test. Marija minn TVM. Insellimlek, Prof. Gawci, insellimlek. Xtaqt nagħmellek żewġ mistoqsijiet, waħda dwar il-possibilità tal-użu ta' perspex biex persuni vulnerabli bħal anzjani, forse fid-djar tal-anzjani kunu jistaw jaraw l-raba tagħhom b'dak il-mod. U mhux biss anzjani, forsi nies oħra bħal pereżempju persuni b'diżabilità li jkun hemm perspex magħluq kompletament u jarawhom minn wara l-perspex jekk hux qed tiddiskutu forsi din il-possibilità anke forsi l-qudiem ma nafx, forsi restaurants jien naf qed rajta wkoll barra minn Malta. U kurzita oħra xtaqt inkun naf min ma jkollux is-sintomi imma jkollu l-virus. Kemm idum biex jaddilu x'tip ta' protokoll qegħdin tużaw għal min ikollu il-virus u ma jkollux sintomi. Grazzi ħafna. Grazzi Marija.
Infatti, dal semmejt inti l-użu tal-perspex diġa qed jintuża anka fuq il-postijiet tax-xogħol li hemmhekk fejn inti għandek nies li qegħdin ikunu qrib ta' xulxin minħabba li ċirkustanzi jesiġu hekk minħabba n-natura tax-xogħol u anka pereżempju f'tal-linja nafu li wkoll inti għandek il-perspex li qiegħed jagħti li driver allura proprja driver fejn hemm il-perspex m'għandux għalfejn jilbes il-maskla sakemm hu jkun qiegħed fis-sit jew isuq. Dawn huma sitwazzjonijiet fejn aħna qegħdin naraw li inti bil-mod la darba jasal iż-żmien u aħna jibda jkun hemm rilaxx ta' ċertu miżuri, hemmhekk dawn huma kollha mezzi ta' mitigazzjoni u prevenzjoni li wieħed jista' jibda bil-mod jiftaħ la darba jkun wasal iż-żmien. Fuq in-nies li ma jkollhomx is-sintomi u jiġu pożittivi, dan aħna xorta nibqgħu nsegwuhom għaliex hemmhekk taf li għandek persuna li għandu l-virus, allura dan jiġi klassifikat bħala li huwa persuna li jista' jkun infettiv u aħna nkomplu nsegwuhom kemm min-naħa tal-att kliniku għaliex inti jista' jkollok persuni li jiżviluppaw is-sintomi. Però sa issa mill-esperjenza li kellna dawk in-nies li ma kellhomx sintomi ġerment baqgħu mingħajr sintomi. Però wkoll li aħna nibqgħu nsegwu min-naħa tal-att tas-Saħħa Pubblika għaliex nafu li persuni li għandhom il-virus imma m'għandhom l-ebda sintomi dawn ukoll jistgħu jitrasmettu. Allura aħna l-protokoll tagħna huwa li wara 14-il ġurnata minn meta joħroġ il-riżultat pożittiv, hemmhekk nerġgħu nagħmluhom it-test, la darba dan imbagħad joħroġ li huwa negattiv, hemmhekk jistgħu jiġu propju rilaxxati mill-iżolazzjoni. Sam mill-Love in Malta. Good afternoon, Professor Gauci. Some European countries are considering implementing social bubbles, which allow people to mingle with a limited amount of people outside their household. So say, if the limit is 10, those 10 people can only socialize within that group. Is this something that Malta will consider until a vaccine is found? Thank you. Dan kollu fuq prinċipji ta' social distancing u li inti iżżomm dejjem ma l-istess nies li inti tkun qiegħed fihom. Infatti aħna wkoll meta għamilna l-miżuri ta' kemm għandu jkun hemm nies li jkunu qegħdin barra ma' xulxin, bħalma rajtu aħna għamilna limitu l-ewwel ta' 3 mbagħad issa żidnieh għal 4 fejn inti n-numru ta' nies li jistgħu jkunu flimkien huwa ta' 4. Però jekk inti għandek in-nies li huma tal-istess household li s-soltu jkunu dejjem qegħdin jgħixu flimkien, allura hemmhekk dak il-limitu ma jgħodx meta huma jkunu qegħdin barra. U dan huwa l-prinċipju li qegħdin użaw Malta u qed jintuża f'ħafna pajjiżi oħrajn, għaliex huwa bbażat propju kif nafu li jittieħed dan il-virus. Christine minn Net News. Professor Gauci, żewġ mistoqsijiet jekk jogħġbok, inti appellajt fuq għada l-Mother's Day biex nibqgħu nipproteġu l-anzjani tagħna, però llum f'xi ċimiterji diġà rajna ammont kbir ta' nies milli nġabru hemmhekk. Forsi tista' tgħid xi ħaġa dwar dan jekk hemm xi direttiva li nżommu magħha hawnhekk fil-miftuħ u jekk hux ħajkun qed isir xi ħaġa biex jikkontrolla n-numru ta' nies fiċ-ċimiterji. U mistoqsija oħra, fl-Ispanja fl-aħħar partikolari se jniedu app biex jikkontrollaw il-numru ta' nies fuq il-bajjiet, ġifieri n-numru ta' nies fuq il-bajjiet se jkun limitat għal ċertu numru ma jistax jinqabes. Pajjiżna qed tara din il-possibilità li anke nillimitaw il-numru ta' nies fil-bajjiet iktar ma joqrob naturalment iż-żmien tas-sajf. Grazzi. Iva, nifhmu wkoll li bħal tajjeb inti Christine għada huwa jumlhom u allura nafu li hemm nies li għandhom ommhom li hija mietet allura ovvja li ikunu jixtiequ li jżuru propju l-qabar tal-ommijiet. Ħsibna wkoll aħna fiha importanti li anke jkollna l-kooperazzjoni tal-pubbliku li anke meta jkunu qegħdin fiċ-ċimiterji li dawn nafu li huwa post li huwa miftuħ allura r-riskju huwa inqas, però xorta li ma jkunx hemm il-fullar tan-nies u li dejjem xorta nżommu social distancing. Għaliex importanti li aħna nibqgħu nipproteġu lil nfusna. Fuq il-bajjiet aħna bħalissa għaddejjin ukoll f'diskussjoni mal-Malta Tourism Authority biex ukoll naraw x'mezzi ta' mitigazzjoni jista' wieħed jieħu biex aħna nkomplu dejjem innaqsu riskju li jista' jkun hemm trasmissjoni minn persuna għall-oħra. Kimberly Mwa News. Insellimlek Professor Gauci żewġ mistoqsijiet. Meta qegħdin tantiċipaw li viżitaturi jkunu jistgħu jidħlu f'din il-qraba tagħhom l-isptar b'mod speċjali lejn dawk li jinsabu f'qada kritika u forsi jixtiequ jqattaw l-aħħar mumenti magħhom. Mutini mistoqsija hija li mbosta jmexxew it-tiġijiet tagħhom bi ftit xhur fosthom bħal Settembru u anke Ottubru.
Temmen sa dak iż-żmien se jkunu jistgħu jsiru attivitajiet ċertu ammonti ta' nies u x'inhu l-parir tiegħek għal koppji li kienu se jiżżewġu din is-sena. Grazzi. Mela, fuq viżitaturi lejn l-isptar tagħna dawk il-pazjenti li jkunu qegħdin bil-griżma tal-morda jiġifieri jkunu waslu fit-tarf ta' ħajjithom, hemmhekk diġà huwa permess li jidħlu l-persuni propju jarawhom. Dejjem b'limitazzjoni ta' kemm jista' jkun hemm persuni ma' dan il-pazjent ovvja biex aħna nkomplu nipproteġu s-sitwazzjoni wkoll. Fuq il-min għandu tiġijiet iva, propju il-COVID-19 pandemic ħasret ħafna minn ċelebrazzjonijiet li propju kienu diġà ppjanati, però is-sitwazzjoni ma tippermettix bħalissa li jkun hemm kongregazzjonijiet ta' nies li huma ma' xulxin. Nafu li t-tiġijiet Maltin bħal diversi funzjonijiet oħra ikunu tiġijiet li huma kbar, numru nies ma' xulxin u bħalissa s-sitwazzjoni li qegħdin bħalissa żgur ma nistgħux nippermettu din is-sitwazzjoni xkun ta' riskju kbir għal trasmissjoni ta' dan il-virus. X'ħaj jiġri iktar tard f'din is-sena ma tistax tgħid minn issa għaliex irridu naraw meta tibda ddaħħal il-miżuri bil-mod x'ħajkun l-impatt fuq it-trasmissjoni ta' dan il-virus fil-komunità. Minnaw wasalna fit-tmiem ta' dan il-laqamana l-aġġornament mediku dwar is-sitwazzjoni tal-COVID ta' Malta. Nixtieq nawgura war nofsinhar tajjeb, is-sibt tajjeb lil kulħadd u dejjem ejja nżommu ruħna safe u nżommu lill-anzjani u n-nies li huma vulnerabbli safe ukoll ħalli aħna nibqgħu għaddejjin b'di sitwazzjoni stabbli tal-COVID ta' Malta. Insellmilkom.